Wara s-suċċessi ta' snin moddija se jerġa' jsir il-kunċert Classics Under the Stars. Kunċert li jsir mill-Orkestra Filarmonika Maltija bl-għajnuna tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Waqt konferenza fil-Palazz tal-Girgenti, il-post fejn isir il-kunċert, mart il-Prim Ministru, Michel Muscat, ħeġġet lill-pubbliku biex jattendi. Dan għax minn barra li l-kunċert huwa wieħed ta' livell tinġabar donazzjoni li tmur għall-laqdiet li jgħinu annimali abbandonati. Nafu li ovvjament fil-pajis namlu ħafna ġabrit u daqqa niġbru għalek, pero permezz dal-konċert li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru jagħmel u joffri lil pubbliku ġenerali mingħajr ħlas, inħossu li nistgħu nużaw bħala żmien fejn jinġabru dawn il-fondi ħalli jkunu jistgħu b'xi mod jgħinu anke lil dawn is-santwarji tant qegħdin jagħmlu ġid. Fuq kollox dan il-kunċert huwa opportunità oħra biex il-pubbliku jsegwi spettaklu ta' mużika klassika mill-Orkestra Filarmonika Maltija. Ovvjament palma li sem jgħid ħajkun qed jistenna li jisma' mużika klassika li huma meqjusin bħala classics għax huma popolari anke għalkemm huma mużika klassika, però din is-sena b'differenza għandu wkoll siltiet minn musicals popolari u biex ngħidu hekk biex nipperformjaw dawn il-musicals ħajkun hemm ukoll 4 kantanti li huma Ruth Kasinġena, Joseph Aquilina, Andrew Kassar kif ukoll Claire Caruana. U il-musical director tal din is-serata ħajkun Marco Gauci. Il-kunċert Classics Under the Stars se jsir il-ġimgħa 31 ta' Lulju. Il-pubbliku jista' jakkwista biljett tal dan il-kunċert mill-Berġa ta' Kastilja minn nhar it-tlieta l qudiem.